Allora illum, Renato, sa namlu l-prinjolata? Illum huwa żmien il-karnival u xek, namlu l-prinjolata, unurhom ngħidu lhom kif issir. Għax din hija riċetta tradizzjonali li kien juża missierek fil-ħanut li kellkom strada zekka. Mekku. Jiġifieri bħala ingredjenti x'għandna hekk, Renato? Issa, il-prinjolata hija maqsuma fi tlieta. L-ewwel tibda l-aġina, tagħmilha tonda, tagħmilha ftitel. Għal dawn? Ġifin għandi laġina għawek. Laġina li inti għamilta. Sweet pastry. Għamilta. Għamilta forma riċetta taħħa. Għamilta forma ta' riċetta. Yes, rombru. Yes, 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 yes. U taħmija. Tistifom dej xurxin. U taħmija. Mamula, l-ewel tamel laġina ħelwa. U bat tamel krema il-butter cream. U bat tamel li telli merengi, jonka la merenga. Tista tuża li trit. Ok, u bat tibda zzejjen insomma. U tħallat issa ħanurhom kollox, aħna nimxu step by step, ħanurhom x'iridu jagħmlu tal-ispettaturi. Tajjeb, mela ħanibdew, Renato, jiena bħalissa tinqatta. Qiegħda tqatta' dik l-ewwel parti wara li taħmi l-aġina. Nistennaw tibred. Normalment jiena nippreparawhom tista' jkun minn ġurnata qabel. Ħalli kollox jilħaq joqgħod u inti tqattaħhom krustini. Ok? U nitfgħuhom ġodin, ġo xi bajla insomma, eni. Meta segwu l-faxxa li qed taraw bħalissa, tkunu tistgħu taraw l-ingredjenti għall-laġina ħelwa. Issa Renato, wara li tagħmel laġina x'jiġi? Issa ara, ħanibdew inħaltu naħsel dejja, ħanibdew inħaltu. Renato jagħmel il-prinjolata mod kif kien jagħmluha bl-antik. U jħallat kollox bidu. Kollox għax ma tistax, persi kollok il-krustini daqxie kbar, ma tistax tħallat bl-marfa. Allora, inti kollok il-krema, il-butter cream, issa ħajraw għaddejja fuq l-screen, u tħallat, tibda tħallat. Ġifri dik hija il-butter cream. Il-butter cream, din il-riċetta. M'għandi bżonn friġġ din. U inti dejjem butir tuża mhix marġerina, Renato? Butir. Dejjem butir tuża. Butir nhar aħjar. Issa jien ħanħallata mal-gallettina. Ġifri hawnhekk qed insegwu lil Renato jħallat il-krustini mal-butter cream. Il-butter cream għaliex hija roża, Renato? Aħna nagħmluha biex inti daqsxejn biss tkun ma tiġix dik it-tomm ħafna tal-butir. Inti hekk ftit vanilla u tajna llum tajna daqsxejn strawberry. Biex tagħmel naqra. Xi ħaġa oħra ma jimportax, imma l-importanti biex taqta' daqsxejn mill-butir. U tħallata issa dal-ammont li għamilt, dak għal kemm sa toħroġ minnha? Mela, issa kif jaraw il-riċetta, għal dak l-ammont tar-riċetta u ħajraw l-ammont tal-krema, kollox jien użajt hawnhekk. Kollox. Kollok hemm huma. U għal benefiċċju tagħkom telespettaturi, iftakru biex tibgħatu SMS fuq 50 61 55 20 għal ċans biex terbħu din il-prinjolata li qed jagħmel issa Renato grazzi lil Carrot & Co. Issa ħanibda nitfa' l-affarijiet, l-ingredjenti. Ok? Ġifieri veru tħallat kollox flimkien. Yes, yes. U hawnhekk għandna għandna hemmhekk għandek il-lews. Yes. Hemmhekk għandi lews ċikkulata, pajnuts, prinjol, għax jiena lija. Prinjoli. Hekk tal-lint minn dar prinjol mhix prinjolata. Fim xi tnajlek jien. Allura nitfgħu pereżempju nibdew nitfgħu il-lews. Il-lews tista' tfaħu li kollu hawnhekk. Għandi l-lews hawnhekk u sa nitfgħu fil-prinjolata. Ikun qatta biċċi żgħar u nkaljat naturalment. Ok? Għandi ċ-ċikkolata, kolla, yes, issa ħajkollhom l-ammont miktub. Ċikkolata sewda dejjem, Renato. Għandi ċ-ċirasa u l-kendit pil għax dik għal-barra ħallejniha, itfa' kollox hawnhekk ukoll. Hawnhekk għandi l-konfettura u sanzira. Ċ-ċirasa, yes. U naturalment il-prinjol, il-pajnuts. Għal-ġewwa ftit għal-ġewwa u jider hawnhekk li nkalrajthom. Yes, nkalrajthom ftit u ftit trid tagħmilhom għax inkella jinħarqu. Inħarqu l-ebdaq. Għax ta' jkun dan huwa ingredient naqrali żjed minn. Mhux naqrali, ħafna. Eżatt. Issa ħafna min jaqbżu barra da u ħafna min jaqbżu. U ħafna xillhom tiġi ħali hawn. Eżatt. Imma aħna hawnhekk naħdmu li żjed li nagħmlu hawnhekk Hello Malti, fil-season tiegħu nagħmlu l-Hello aħna li jkun ta' dak iż-żmien, fhimt? U irid nagħmilhom kif suppost.
għek? Sanġib issa id-dix, id-dix li sa tużaw. Yes. U tistaw taraw, taraw li Renato jifurma. Yes. Ġifir vera, tifurma bidek minnar. L-importanti li titħallat sew mal-krema dal-lettina għax tiftaħlek. Tiftaħlek inkella. Sa nerġan poġġi t-taħlita għek, jina għalli sa nistaw n-segwu, Renato t-jerġa jaħsel idu. Issa, irrit ħanibda il-mereng, mela tamel 200 gramma abjad tal-bajt, titfa 200 gramma zokkor, it-tieħ fuq il-full speed, kif tara li tela, taqbad 200 gramma oħra zokkor, ġbir zokkor huwa doppju, ok? U titfa u ftit ftit. Alright, sa namlu għar, Renato? Issa stess. Mela, issa għamilna il-mereng. U nibdew nżejnuha. Dik daqshekk, dik l-esta, issa nibdew nżejnuha. Jiġifieri mill-ewwel tibda żejna. Mill-ewwel. Kif għatlek l-ewwel, iżjed fiha preparamenti dewmin. Jiġifieri din hija l-festa qabel is-sawm. Daqshekku, mbagħad daqshekk. Issa, taqba daqxie prinjoli li kollok ma mxalfej, u l-importanti li titfa mal-ċedu. Maħħa, sa' kem jahlu? Ġifi dawnu ma' il-prinjoli li inkaljati li jettara, u issa? Inkaljom daqxie għabel. Xieġmil, xieġmil. Għana għabdu daqxie l-ews? Issa għandu l-ews imqatta. Eħe, sa' tant għanamlu il-ċikolata fil-microwave. Ġifi terġa titfaħħa, ek? Maqsekku. Issa għandna ċikkolata l-estan, f'dan il-każ aħna minnija bil-microwave, u tibda titfa' fuqha. Dura kollha. Qegħdin taraw hawnhekk il-pinjolata ta' Renato Briffa. Renato, nirin.